fid-deżert fejn jagħmel l-aqwa esperjenzi ta' Alla. Għandek il-manna li qed tingħata, il-kolonna tan-nar, is-sħaba li qed timxi, il-patt li jsir fid-deżert. Id-deżert li anke llum il-ġurnata s-soċjetà għaddejja minnu b'dak kollu l-isqijiet iddiskrivunna, il-Mulej se jagħmel xi ħaġa. Maħniex kundannati li nkunu mitlufa fil-waqt li d-deżert u l-post li jekk waħxek. Fid-deżert huwa l-post però fejn Alla se jagħmel miegħek ħwejjeġ kbar. Ħwejjeġ kbar. U l-isqijiet hekk jippreżentawna l-sistijaj numru ta' kwalitajiet hekk li nsibuhom jiġru l-emmulaw fid-diskors tagħhom f'paragrafu partikolari dwar hekk dan Alla kif iġibruhom mal-bniedem, kif se jedukana. Nixtieq insemmi ftit dawn il-kwalitajiet li jiduna l-isqijiet tagħna u li nsemmuhom u nirriflettu fuqhom. L-ewwel ħaġa jidulna huwa Alla li jimxi magħna. Kemm sabiħ din, Alla jimxi miegħek. Hekk żomm anke bħala metafora bħala immaġni. Il-Mulej miexi miegħek kif mexa ma' disċipli ta' Emmaus pereżempju, kif mexa fit-triq u nies kienu jimxu miegħu u jimxi magħhom. Hekk miexi l-istess mexja miegħek, mela minn dak li inti għaddej minnu il-Mulej għaddej minnu miegħek. Qed jagħmel il-mixja tiegħek. Mhux aħna qed nimxu miegħu. Forsi nisimgħu stramba di mhu qed jimxi magħna. Għaliex ħafna drabi aħna niżvijjaw minnu. Allura hu jiġi jfittxna. Hekk qalilna jiena ġejt infittex u nsalva. Ġesu ma qgħodx jistenna li aħna mmorru għandu, huwa hu li jfittex li jiġi għandna. U dik kemm hija attitudni tant sabiħa eżistijaj. Il-Mulej qed ifittxek, il-Mulej jridek. Qed jimxi l-mixja tiegħu miegħek hu. Anke jekk qed tidbiet. Bħalma d-disċipli ta' Emmaus dbedu minn Ġerusalemm il-post tal-fidi, Ġesu ma li jimxi dil-mixja fejn huma qed jidbedu. U mexxija magħhom. Mela anke jekk inti f'dan il-mument tħossok li qed tidbiet minn Alla. Il-Mulej qed jimxija miegħek din il-mixja biex ireġġek lura hu. Jgħidulna jimxi biex jeduka. Hekk li teduka jduċċerija li inti toħroġ mill-bniedem dak li hu sabiħ, dak li hu tajjeb, dak li hu pożittiv. Mela Mulej mhux ma jridx jimponi xi ħaġa fuqna, imma li toħroġ iżbuħija li jopoġġa fina fil-ħolqien illi dnub ħammiġa, id-dnub oskura. U jifforma t-telet ħaġa li jidunna. Mulej jrid jiffurmak lilek, Għandna l-metafora sabiħa fl-Antik Testament tal-fuħħari li jkun qed jifforma l-fuħħar. Jekk il-fuħħar jagħmel xi reżistenza għall-fuħħari, dak il-fuħħar ma jsir sabiħ. Imma l-fuħħar irid jintelaq kompletament fidej il-fuħħari u minnu l-fuħħar jagħmel immaġni daqshekk sabiħa. U hekk irid il-Mulej jridek tintelaq daqshekk fidejh ħalli jkun jista' jiffurmak. Kwalet oħra ta' dan Alla jgħidilna u preżenti fiċ-ċirkustanzi l-iktar konkreti li ngħixu fihom, anke jekk ikunu ħżina u ta' tbatija. Hekk il-Mulej hu preżenti. Inżommuha fil-qalb tagħna di. Il-Mulej hu preżenti. Huwa preżenti, qiegħed hemm. Jew nemnuha minn qalbna, qiegħed hemm. Qiegħed hemm. Anke meta tħossok li għandek titlob it-talba ta' Ġesu mislub Alla tiegħi li xtlaqtni. Ftakar jiena magħkom dejjem u sal-aħħar għalilna Ġesu. Hija l-weda tiegħu illi ma tiġix nieqsa. Anke xi drabi r-realtà tal-ħajja ġenna nemmnu li din mhix vera, li din hija gidba, ma l-verità tinsab mhux fli aħna naħsbu, fli aħna naraw, imma f'dak li tgħid il-kelma ta' Alla. Jiena magħkom dejjem u sal-aħħar ta' żmien. Nemnuha il-Mulej preżenti. Anka issa f'dan il-mument. Hekk somma fil-qalb tiegħek. Mulej preżenti. Hekk jiena niftakar meta kont żgħir, jiena kont immur hekk l-iskola ta' De La Salle College, il-Brothers ta' De La Salle fejn ħadd il-formazzjoni tiegħi mill-year 3 sat-tieni sena ta' sixth form qabel talt l-università dejjem kont mal-Brothers ta' De La Salle. U talba partikolari li l-Brothers u Teachers ta' De La Salle kienu jgħidulna, ovvjament ħaduhom il-fundatur tagħhom, San Juan Battista De La Salle, kienet let us remember that we are in the holy presence of God. Let us adore him. Ejjew niftakru li ninsabu fil-preżenza qaddisa ta' Alla, ejjew nadurawh. Hekk din il-verità eżistih. Ejda ta' spiss miegħek innifsek, ninsab fil-preżenza tiegħu. Qiegħed miegħi. Ejja nadurawh. Jgħidulna l dan Alla qiegħed ma' kull persuna. F'din il-mixja eżistijaj, il-5 kwalità li jsemmu, qiegħed ma' kull persuna. Mela inti anke jekk inti taħseb li inti l-ar persuna li hawn fuq din id-dinja, Mulej qiegħed miegħek.
qiegħed miegħek. Alla mhuwiex mat-tajbin biss u jabbanduna l-ħżiena. Pjuttost li l-parabola ta' dik in-naġa mitlufa jurina li l-mulej ħalli xi ftit il-99 ħajmur ifittex dik il-waħda, ma l-mulej huwa magħna huwa kemm mad-99 u kemm ma dik il-waħda li mhijiex hemm. Jekk inti tħossok in-naġa mitlufa biex ngħidu l-verità l-kol kemm aħna naġa mitlufa, il-mulej qed magħna. Kull wieħed anke jekk tħossok li int fid-dnub, anke jekk inti taħseb li int ħażin, qiegħed miegħek. Qed jgħidilna li qed jimxi wkoll magħna bil-pass tagħna. Bil-pass tagħna huwa enfasi ċennieħor li sfiet jgħidulna. Bil-pass tagħna hawn min għandu pass maġġel, min għandu ma' piss bil-mod. Hawn minnu felek, hawn minnu fekruna. Kif tallimna fil-ħrejjef meta konna żgħar. Hawn min jiġri, hawn min jimxi bil-mod. Imma anke jekk qed timxi bil-mod, il-mulej qiegħed miegħek. U qed jimxi l-pass tiegħek. Mux jint qed timxi l-pass tiegħu u qed jimxi l-pass tiegħek, karaw xatta maħabba kbira din eżisti. X'kuraġġ kbir l-essenda ġewwa fina. Il-mulej qed jimxi l-pass tiegħek. Insomma f'qalbek. Tiegħek. Hekk l-isfijiet jgħidulna li ma' din il-mixja fejn il-mulej qed jimxi mela magħna jfurmana mixi ma' kull wieħed waħda minna qiegħed fiċ-ċirkostanzi kollha tagħna. Ġesu dak li ħajamil huwa se jitkellem. U jrid ikellem lill-qalb tagħna, mhux il-moħħ tagħna. Għax il-qalb fil-kelma tal-Alla hija l-post fejn Alla jintaqa' mal-bniedem u l-bniedem jintaqa' ma' Alla. Il-qalb eżistijej hija l-post fejn il-bniedem jagħmel din l-esperjenza kbira ta' Alla. Huwa l-qalb ukoll jgħidulna l-isfijiet tagħna fejn aħna nħossu l-vojt, fejn aħna mweġġa, fi aħna mifnija bid-dubji. Xi fisser? Il-mulej jintaqa' magħna f'dak li hu dajjef fina. Allura l-mulej irid ifejjaqna eżistijej. L-isfijiet jgħidulna irid ifejjaqna mill-konfużjoni, ifejjaqna mid-djufija, ifejjaqna mid-droga, ifejjaqna mix-xorb, ifejjaqna mill-logħob li bil-mut il-mod ineżżu l-bniedem mid-dinjità tiegħu daw il-vizzijiet li fi żminijietna qegħdin jaħkmu lill-bniedem li hemm bżonn wasluh sabiex jirċievi il-fejqan vera fil-ħajja tiegħu. U Alla hemm li tiġi iltaqa' miegħek fil-qalb tiegħek. Fil-qalb tiegħek. Fil-qalb tiegħek. Hekk anke f'dan iż-żmien ta' Randan, ħalli l-mulej jidħol fil-qalb tiegħek. Ilqad l-istedina l-sfijiet ta' nagħmlulna. Ħallih jidħol f'qalbek, ħallih ifejjaq l-interjorità tiegħek. Tibżax jekk Alla jneżżek mill-maskri tiegħek. Ma jneżżekx biex iġelek tisti. Ineżżek biex ikun jista' joperak u jfejqek fl-intimità tiegħek. Però qudiem din is-sejħa jekk l-isfijiet jagħmlulna ċara li Alla jħabbat aħna rridu niftħulu ħajħaresna bil-minn btajnejh. Ejjew niftħu qalbna beraħ kif qalilna Ġwanni Pawlu t-tieni, ma nibżawx niftħu qalbna beraħ għal Kristu. U l-isfijiet jagħmluha ħafna ċara li hawnhekk tinsab is-sigriet tas-sistema tas-soċjetà tagħna. Hawnhekk. Is-sigriet tas-sistema tas-soċjetà tagħna eżistijej jinsab fil-li aħna niftu qalbna l-Alla bħala l-ewwel edikatur tagħna u li ma nibżawx niħtlu f'din relazzjoni edukattiva li hu jixtieq waqqaf magħna kemm bħala individwi u kif ukoll bħala soċjetà. U naħseb din il-kelma llum għas-soċjetà tagħna tistona, x'illum iridu nibnu soċjetà mingħajr Alla. Illum hemmhekk li aħna mixin. Pajjiżi oħrajn diġà għamluha. U f'Malta mixin għal hemmhekk. Malta mixin biex nibnu soċjetà u pajjiż mingħajr Alla. Mixin biex nilleġiżlaw affarijiet illi ma jirriflettux ir-rida ta' Alla l-bniedem. Ħafna drabi għandna raġunijiet tal-ħasra u l-miskin u bl-iskuża tal-ħasra u l-miskin se nitbedu mill-verità u fl-aħħar mill-aħħar hija l-verità biss li teħles il-bniedem. Il-gidba jasru. Jekk nilleġiżlaw affarijiet li huma gidba bħal huma divorzju, l-bniedem ma jtuħx il-libertà li jaħseb li jixtieq imma jispiċċa f'jasar ikbar. Dik il-verità li mhux kulħadd irid jismagħha, mhux kulħadd jaqbillu jismagħha,
U għaw minn weġġa jismaħħa anka forsi xaddin moment ibes. Pero ma jfissirx li għax naddu moment ibes nejxu f'gidba. Ma jfissirx li nejxu f'gidba. Pero eżistijaj, is-soċjetà tagħna f'Malta l-emmek qed tersaqa. Li rridu nibnu soċjetà mingħajr Alla. Soċjetà li mhix mibnija fuq ir-rieda ta' Alla għall-bniedem. B'ħafna raġunijiet, b'ħafna skużi, ċerti affarijiet li forsi jidhru sbieħ, affarijiet li jidhru dak li għandna bżonn illum il-ġurnata, il-verità titlaq mill-kelma ta' Alla kif se naraw f'katekeżi oħra. U naħseb jiena rridu nirriflettu dan iż-żmien tar-Ramadan. Għandna bżonn moment ta' konverżjoni b'mod personali, però għandna bżonn konverżjoni kollettiva.